Immaġina li kieku kellu jitfaċċa xi ħadd mill-passat tiegħek u jqajjimlek memorji li ma tafx se taqbad tagħmel bihom, jew inkella forsi tmur għand klijent u telbek il-kurżità tagħmel xi ħaġa li m'għandekx għax tagħmel. Dawn huma proprjament it-tip ta' rakkonti illi nsibu f'Innuendo, ktieb miktub minn Anthony Portelli u Antoinette Borch u wkoll ippubblikat mill-Merlin Publishers. Innuendo jismu hekk għal raġuni għax ir-rakkonti jqajmulek ċertu mistoqsijiet. Fil-fatt jiena naqra kelli noqgħod nerġa' mmur lura u niċċekkja li forsi jew qabiżli xi dettall dejjem tibqa' domanda ġo moħħok. Jiġifieri jekk qed tistennew illi r-rakkonti se jsolvulek xi misteru, le il-misteru tridu ssolvuh intom. Huwa proprju għalhekk ovvjament illi dawn huma rakkonti illi jibqgħu jaffaxxinawk anke għal tul ta' żmien wara li tkun rajthom. Innuendo ġie deskritt mill-awturi bħala esperiment letterarju u nistgħu ngħidu li l-esperiment irnexxa. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Love in Malta u Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fiha tinlaqqgħu il-pubbliku ma' kotba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.